Jekk hemm xi ħaġa konsistenti min-naħa tal-Partit Nazzjonalista huma d-double standards. Fejn jidħol qasam tal-enerġija l-Partit Nazzjonalista għaddej b'kampanji ta' biża' mfassla fuq miżinformazzjoni. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat quddiem folla li ħonqot iċ-ċentru tal-Partit Laburista u t-toroq tal-madwar. Muscat saħaq li anke meta sħab Simon Busuttil stess qed jippruvaw jiftħulu għajnejh u jgħidulu l-tanker tal-LNG mhuwiex perikolus, xorta ddeċieda li jipprotesta. Iżda anke fejn jitlu l-protesti Busuttil huwa inkonsistenti. Jeħsibt li ħajmur jipprotesta fuq it-tankijiet tad-diesel, tal-petrol, taż-żejt li hemm f'nofs Birzebbuġa. Dik ħaqqa protesta. U dawk huma t-tankijiet li aħna ħankunu qegħdin inneħħu. Joseph Muscat sostna dawn id-dikjerazzjonijiet minn Busuttil iqajmu diversi mistoqsijiet. Fosthom jekk huwa daqshekk punt ta' prinċipju għalih jekk dan ikun fdat bit-tmexxija tal-pajjiż u se jneħħi it-tanker tal-gass u riperkussjonijiet ta' dan. Ifisser li ħarġ jiftaħ il-Marsa, il-Power Station tal-Marsa. Ifisser li ħarġ jiftaħ ix-xiri taż-żejt. Ifisser li 1,000,000 u fuqhom metri kubi ta' arja ta' tħaħen jerġgħu jibdew joħorġu u jidħlu fil-pulmuni tagħna u ta' uliedna. Ifisser li mmorru lura għal kontijiet ola. Ifisser li dak kollu li kiseb dan il-pajjiż, pajjiż tas-Serje A, jerġa' jwaqqgħu fis-Serje B. Iktar minn hekk Busuttil qed jinsa li direttiva Ewropea tobbliga lil kull port ewlieni f'kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea biex ikollu faċilità tal-LNG. L-investiment u t-tmexxija tal-Gvern għall-qalba tal-gass qed tiġi rikonoxxuta wkoll minn istituzzjonijiet indipendenti barranin bħal Standard & Poor's li din il-ġimgħa wara 20 sena tat upgrade lil pajjiżna. Il-mexxej tal-Partit Laburista fakkar kif ratings bħal dawn jwasslu għal aktar investiment u flus fil-bwiet tal-poplu. U pajjiżna bħala pajjiż illi issa fih u għandu inqas sogru għax il-barranin jafdawh iktar, għandu bżonn jħallas inqas. U allura jekk jħallas inqas u hawnhekk qegħdin nitkellmu punt perċentwali jista' jwassal għal savings ta' 50 miljun jew iktar. Dak ta' xi jfissru nistgħu nibnu 5 kejjel oħra, nistgħu nimpjegaw aktar tobba, nistgħu nimpjegaw aktar nurses, nistgħu nimpjegaw aktar għalliema, nistgħu nimpjegaw aktar LSAs, nistgħu nżidu l-benefiċċji soċjali f'dan il-pajjiż. Muscat innota wkoll kif il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għadu lanqas li kelma fuq il-każijiet ta' investigazzjoni ta' Beppe Finek Adami u ta' Tonio Finek, xi ħaġa li tkompli turi d-double standards tal-Partit Nazzjonalista.